Fil-każin tas-Soċjetà Filarmonika La Stella fir-Raba Tawdex qed jitqiegħdu 40 panella tax-xemx fuq il-bejt f'investiment lejn arja aktar nadifa. Fiż-żjara mill-Ministru l-Enerġija Michael Farrugia u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri ingħad li l-Gvern qed ikompli jgħin lill-individwi li l-għaqdiet volontarji u anke lis-settur privat jinvestu f'arja aktar nadifa u miżura bħal din twassal biex l-għaqdiet volontarji jkollhom kontijiet irħas. Kun qed jibdew b'40 pannella tax-xemx illi mbagħad eventwalment għandhom il-faċilità u l-fakultà illi iżidu n-numru ta' pannelli. Bil-pannelli tax-xemx li ħajkunu qegħdin jagħmlu se jkun qed jagħmel tajjeb għall-użu tal-elettriku tas-soċjetà għall-attivitajiet tagħha. Il-Ministru Camilleri qal kif il-Gvern qed jaħseb ukoll fl-Awċin. Possibilment għamel dan l-istess teatru self-sufficient, però aktar minn hekk ukoll se nkun qegħdin nħarsu l-qudiem kif dan l-istess teatru jista' wkoll jimmassimizza anke fejn tidħol enerġija u iva għaliex li bħal NGOs oħrajn ikunu jistgħu wkoll jissupplixxu l-enerġija tagħhom lill-grid. Iż-żewġ ministri żaru wkoll wieħed mill-ikbar irtsiesed fix-Xewkija fejn isir investiment kbir mill-kumpanija Solar Engineering, hekk kif se jitpoġġew 35,000 panella li jipproduċu 10 megawatt ta' enerġija rinnovabbli. Iż-żewġ ministri qalu kif permezz ta' dan il-proġett mis-settur privat il-Gżira Awċija se tkun qed tipproduċi enerġija aktar nadifa.